Grazzi ħafna tal-li ġejtu għat-taħdita ta' Dr. Joe Nabela u Michael Buħaġar fuq isma' meta l-Maltin għażlu id-demokrazija fi żmien l-imblokk. Tema mill-isbaħ, skoperta tagħhom it-tnejn. Din it-taħdita min jabbi skuża biex inbijaw iktar kodba ta' Klab Kodba Maltin. Fil-fatt bdejna minn hemmhekk. U Joseph Mitzi qal li x'se nagħmlu biex jiġu ħafna nies. Qedlu hemm paper ta' Joe ta' Michael sabiħa ħafna. U mbagħad qed nitkellem ma' Patri Charlot u tispjegali s-semi li kellu dan il-kunvent u għad iktar u iktar it-taħdita nagħmlu hawnhekk. Il-Karmelitani investew ħafna f'sala bħal din. Sewa? U ħajjiftaħ l-introduzzjoni Patri Charlot. Patri Charlot? Għax dawn għażlu tal-kamnu li jkollhom libsa, tixbaħ is-siġġijiet kieku għamlu ħamra, per eżempju. Mela, merħba fil-konventana hawnhekk li mdina. Din il-parti hija dik li nsejħu l-novizjat l-antik. Hija tal-1700 sejt 1700 u xi ħaġa. U hawnhekk kien id-dormitorju tan-novizzi. U l-parti ta' fuq fejn lum il-biblioteka kienet il-kamra tas-Surmast u mbagħad il-ċelel tal-patrijiet. Dal-kunvent qisu daħal bħal Pilatu fil-kredu fil-ġrajja tal-Franċiżi f'Malta. Il għaliex hawnhekk wara l-għada tal-festa tal-Madonna tal-Karmnu li l-imdina tiġi ċelebrata dejjem it-tielet ħadd ta' Lulju, ġi fuq is-16 ta' Lulju. Il-Franċiżi telgħu ħadu l-fidet, il-Knisja kienet armata għal-festa, kienet għadha armata, u mbagħad fit-2 ta' Settembru reġgħu ġew biex ħadu il-Damask tal-Knisja. U dal-kunvent ġi fir-reġistri tagħna diversi annotazzjonijiet dwar dak li ġara mill-kunvent u spejjeż, patrijiet li ħarġu minn dan il-kunvent il għaliex bħalma nafu l-koll fi żmien Franċiżi l-ordnijiet reliġjużi setgħu jżommu biss kunvent wieħed, għal kellna xi patrijiet li marru l-belt, oħrajn marru d-dar. U ġifieri fir-reġistri tagħna wieħed mir-reġistri niżilni hawnhekk mill-arkivju biex tarawh li huwa l-inventarju ta' wara ir-rewixta kontra l-Franċiżi. Ġifieri iniżżel dak li baqa' minn dak li ħallew il-Franċiżi f'dan il-kunvent. Ġifieri serqu l-fidet kollha. Pratikament il-fidda li kienet iżejjen il-kwadru titolari u ittieħdu l-vent artali, apparti vent altar wieħed li għadu jintrama fil-festa tal-lum. Ma stajx noħorġu ħax kbir. U li kien moħbi u allura ma nstabx. Salva wkoll bambin tax-xema li milux ir-restawrajnieh u qiegħed issa tarawh ukoll qiegħed fil-kurutur tal-kunvent. Salva mill-altar tal-Madonna tal-Karmnu. Ġifieri u ta' żmien ta' dik l-epoka, minn dak iż-żmien sa żminijietna sar irmiet pratikament u bil-paċenzja kollha r-restawraturi reġgħu bnew. Li għandna marbut mal-ġrajja tal-Franċiżi għandna l-famuża qampina li tinsab qiegħda għall-wieri fis-sagristija tal-kunvent. Il-qampina li ddaqqew it-tfal biex jħabbru jew kellha jagħtu sinjal ħalli n-nies jinġabru fl-imdina u tibda r-rewixta. Għandna wkoll, ħatarawha wkoll, mejda illi bit-tradizzjoni orali ngħid illi fuqha qatt Napoljun. Meta ġew il-Franċiżi, ovvjament il-patrijiet, il-pirjoli u l-ekonomi, il-prokuraturi tal-kunventi kellhom jagħtu ir-rendi konti u kellhom jagħtu l-eżito u l-introjto ta' kull kunvent, ġuri x'jidħol u x'joħroġ fil-kunvent, x'inhuma t-territorji, l-artijiet, dak kollu li huwa x'għandu x'jaqsam ma' proprjetà. U t-tradizzjoni orali tgħid li fuq din il-mejda Napoljun speċi ra dawn ir-reġistri. Issa ħaġa fuq tradizzjoni orali, fil-kunventi meta xi ħaġa tkun tradizzjoni orali, ifisser li tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ħaġa li ma tistax tippruva li hija vera jew storikament hija vera, però ġarment meta tgħaddi minn ġenerazzjoni l-oħra ġifieri tgħaddi mill-maestri għan-novizzi. U l-iskop kien ikun wieħed,
li inti l-ġenerazzjoni ta' warajk tieħu ħsieb dak li ħallewlek ta' qablek. Għandna storja daqsxejn taċċajt, Aylesford per eżempju, kien hemm novizz li qaċċat siġra li kien jingħad li kienet ilha minn żmien Sanx Mustok. U dana sur Masbat jaħdem fil-ġnien, kien għadu ġdid, kien għadu ma qallhomx dik is-siġra bit-tradizzjoni u qaċċata. U mara mel kapolavur li qaċċat din is-siġra li kienet mejta pratikament. U ġifieri l-iskop li tgħaddi minn tradizzjoni għall-oħra minn ġenerazzjoni għall-oħra huwa li inti dawk li jidħlu fin-novizjat jitrawmu mhux biss fil-ħajja spiritwali imma jitgħallmu japprezzaw ukoll dak li għadditilhom il-ġenerazzjoni ta' qabilhom. Ġifieri allura din il-mejda hija waħda mill-ftit affarijiet li salvaw minn dik l-epoka. Naħseb dak li għandi ngħid. Ija wara se noħodkom taraw tistgħu tinżlu taraw il-qampina u il-mejda u l-bambin li salva mill-rivoluzzjoni. Ħaġa li nistgħu ngħidu wkoll li wara meta l-Franċiżi ċedew kienet saret qudiesa hawnhekk ta' ringrazzjament fil-Knisja tal-Imdina u għal ħafna snin, pratikament sa żmien il-Konċilju Vatikan II, kienet issir il-qudiesa b'suffraġġju għal dawk kollha li mietu jew ħajlew ħajjithom fir-rewixta u anki fi żmien il-Franċiżi. Kienet issir fit-28 ta' Settembru din il-qudiesa. Grazzi lilkom. U issa nibdew it-taħdita ma' Michael u ma' John. John ma għandha bżonn tal-ebda introduzzjoni mela ħanaq biża'. Michael huwa student fid-Dipartiment tal-Istorja, ilu jagħmel ir-riċerka, issa qed jikseb formazzjoni akkademika skont sistema u hija ħaġa li tawgura ħafna għall-istudji f'Malta, speċjalment tal-istorja, li fl-ewwel sena kien kapaċi jissieħeb ma' John u jagħmel din ir-riċerka straordinarja li ħanisimgħu fuqha illum. Aħna minħat aħna nawgurawlek li rnexxielek bħal mara ta' ma' ġembek. L-ewwel nett nixtieq nibda biex nirringrazzja lil-numru ta' nies illi kieku ma kienx għalihom illum mhux qedaw u l-paper laqqas ma nkitbet. Nixtieq nirringrazzja l-Akkademja tal-Malti illi dejjem torganizza daw il-taħdidiet hekk interessanti. Nixtieq nirringrazzja lill-Olvin illi malli ngħidlu Olvin għax hawn din u naħseb tinteressak. Iktib li paper. Issa naħseb wasalna f'istat illi laqas ħanibda ngħidlu, ħanibda nżomma. U nixtieq nirringrazzja wkoll lit-tim tal-Arkivju Notarili, għaliex kif tafu l-Arkivju Notarili għaddej minn proċess ta' riabilitazzjoni. U propju dak illi ħanisimgħu illum huwa frott tal-ħidma ta' dawn in-nies illi paċenzja kbira qegħdin jagħmlu sens minn kważi nofs kilometru ta' materjal sfus illi prattikament ikopri mill-Medjuevu sal-perjodu ta' kważi l-indipendenza biex ngħidu hekk. Jiġifieri il-materjal huwa differenti u kważi trid ħafna paċenzja biex inti prattikament toqgħod tagħżel folio biex tara x'fihom. Issa fost dawn hemm żewġ persuni li nixtieq nirringrazzja partikolarment, Isabel Camilleri u Angel Camilleri, illi ġibdu kemm l-attenzjoni tiegħi u kif ukoll ta' Michael meta jsibu xi ħaġa rigward dan il-perjodu. Anka Paul. U anka Paul Camilleri, eżattament. Dawna huma ovvjament nies li jgħinu lir-riċerkaturi għaliex ħafna drabi ikun xorti illi inti ssib ċertu dokumenti. Li nibdew biex ngħidu illi barra minn daw il-karti sfużi, hemm ukoll ovvjament ma' 80 notar illi ħadmu f'dan il-perjodu Franċiż. Allura tistgħu timmaġinaw l-ammont ta' riċerka li qatt trid issir.
u sa kważi nofs is-seklu 19 għadek issib suppliki fejn nies qegħdin jagħmlu talbiet għal xi ħsarat li ġarbu waqt dan il-perjodu. Jiġifieri ir-riċerka għadha titkompla, jiena ngħid illi għadha fil-bidu tagħha fl-arkivju notarili, għax prattikament kif qed ngħidu l-materjal huwa vast ħafna. Il-volumi notarili jagħtuna dik illi nistgħu ngħidu hija eyewitness account, xhieda veritiera ta' dak il-ħin. Ħafna drabi tradizzjoni orali forsi iddawwar xi ftit law u lem u sakemm tasallek tibda tgħid imma dijek vera ġrat. Però id-dokumenti notarili ovvjament meta tinkiteb nota ġo fihom li tkun inkitbet jew dakinhar jew xi ftit ġranet wara li jkun sar l-avveniment inti tgħid dina kważi hija nota ta' xi ħadd illi għex u qed jikteb dak li qed iħoss dak il-ħin. Propju nota bħal din sibuha fil-volumi tan-notar Decaro, il-nota qed narawha qudiemna u interessanti li din nota nkitbet fit-12 ta' Ġunju. In-notar Decaro kien notar illi kien jipprattika l-Birgu. U dan notar f'din nota qed jirrakkonta prattikament kif il-kavallieri juża l-kelma ċedew il-gżira wara li l-gżejjer kemm Malta u Għawdex kienu ċirkundati tajjeb mit-truppi Franċiżi. Issa li interessanti li wara li juża l-kelma ċedew, dan in-notar juża wkoll il-kliem come diċessi, ġifieri kif intqal. Ta' bniedem legali li kien qed joqgħod attent ħafna il-kliem li qed juża. U jgħidilna wkoll illi n-nies u anke huma kienu obbligati illi jobdu l-gvern Franċiż. Issa jiena ħsibt daqsxejn u bdejt ngħid imma dan in-notar għalfejn jagħti joqgħod daqshekk attent. Iċ-ċirkustanzi ma jafx fej għadha pitada ħajoħduh, allura qed joqgħod attent jgħidlek ma jmurx jerġa' tinqeleb il-folja u nerġa' jiena jkolli nibla dak li ngħid jew niġi fl-inkwiet. Allura qed joqgħod attent ħafna x'inhu jgħid. Jgħidilna wkoll kif in-notara ħallew jiżvolġu il-professjoni tagħhom tajjeb taħt l-istess regolamenti u liġijiet li kienu jeżistu taħt il-kavallieri. Ħlief għal xi tibdil u dan nafuh it-tibdil li kien fid-datazzjoni il għaliex minn issa l-qudiem dawn riedu iniżlu id-data skont il-kalendarju Repubblikan u nafu wkoll illi kien hemm notara li kienu qed isibuha diffiċli li jagħmlu dan, allura x'kienu qed jagħmlu? Kienu prattikament qegħdin iniżlu id-data kif kienu jafu huma u jagħmlu VS ħdejja, vecchio stile. Jew inkella mad-data Repubblikana iniżlu id-data Gregorjana kif kienu jafu huma ħalli żgur naħseb jiena ma jieħdux żball fid-data. Kellhom ukoll ineħħu it-titli u l-unuri kollha li kienu jingħataw fi żmien l-ordni. U kien hemm notar partikolari, Bonavita, Giuseppe Bonavita, illi nafu illi dan in-notar prattikament huwa wkoll magħruf għaliex kienu li jagħmel it-testmenti ta' Guglielmo Lorenzi u Dummik il-Xerri ftit sigħat qabel mietu. U dan in-notar nafu illi segwa sew daw l-istruzzjonijiet li ħarġu il-Franċiżi. U prattikament ċirkustanza partikolari fejn anka l-isqof u l-vigarju neħħilhom it-titli kollha u sejħilhom sempliċiment ċittadino. Ġifieri da kulħadd xorta sar minn dak iż-żmien lem. Prattikament ir-riċerka tagħna ħajkollha parametri tajjeb, jiġifieri illum ħaniffukaw
mill-kidba tagħna ħanifukaw fuq l-elezzjonijiet li kienu saru biex jittellaw ir-rappreżentanti tal-irħula. U din hija informazzjoni ġdida illi nstabet l-arkivju notarili. Kif li qed taraw qudiemkom huma żewġ eżempji ta' riżultati ta' dawn l-elezzjonijiet u daw ħanitkellmu fuqhom aktar il-qudiem flimkien ma' Michael. Ħantukom naqra kronoloġija tal-avvenimenti ħalli aħna nagħmlu daqsxejn il-build-up tajjeb ta' l-affarijiet kif ġraw prattikament sal-elezzjonijiet. Mela għandna it-19 ta' Mejju u għandna l-flotta Franċiża li titlaq minn Toulon b'miet ta' bastimenti u tgħaddi minn xi portijiet Taljani u tiġbor iżjed nies 6 ta' Ġunju din il-flotta tidher fin-naħa ta' Għawdex u jibda il-paniku fil-Gżejjer Maltin. 9 ta' Ġunju Napoleon jitlob li jidħol fil-port tal-ilma u kif nafu din ġiet rifjutata huwa joħodha u jeddet u jiddikjara gwerra kontra l-ordni. 11 ta' Ġunju tibda l-invażjoni Franċiża u tittieħed il-kampanja u Għawdex l-imdina permezz ta' l-Università iċċedi. Prattikament din hija kopja ta' meta tal-kapitulazzjoni ta' meta ċediet l-imdina lill-ġeneral Vaubois li l-oriġinali tagħha probabbilment illi inqerdet meta il-Maltin sar dak l-irvell u il-Maltin ħebbew għall-Banka Ġuratale biex ovvjament jeqirdu id-dokumentazzjoni pero nafu illi fortunatament hemmhekk kien jinżammu wkoll id-dokumenti notarili u fortunatament dawn ma tħallewx illi jiġu meqruda. F'dan id-dokument li jinsab l-arkivi tal-katedral li huwa interessanti hu illi naraw prattikament illi hawnhekk jissemmew illi l-Franċiżi wedu li jirrispettaw u ma jmissux il-knejjes, il-monasteri u l-isptarijiet li juża l-kelma lasciare come sono. Ġifieri għandek il-kelma monasteri. Ħafna drabi jkun hemm dak id-dibattitu li ċertu proprjetajiet ma kinux jappartjenu lill-Knisja għalhekk il-Franċiżi ħebbew għalihom għaliex huma wedu li ma jmissux il-proprjetà tal-Knisja. Jiġifieri dan huwa kollu kliem illi huwa dibattibbli ta' kif inti tinterpreta li ġraw l-avvenimenti u l-istorja. Tajjeb. Inkomplu bil-kronoloġija u għandna l-14 ta' Lulju fejn għandna kien infakkar fil-Belt Valletta fost festi kbar ir-Rivoluzzjoni Franċiża, l-ewwel ta' Wissu fejn kellek il-Battalja tan-Nil, tajjeb. It-2 ta' Settembru nerġgħu niġu lejn Malta u nsibu li bdiet ir-rivolta kontra l-Franċiżi u dik li ħafna issa qed nħarsu lejha bħala il-gwerra ċivili li firdet ħafna familji. U niżlet ukoll il-livell tal-għejxin tal-Maltin. Il-Franċiżi ingħalqu fl-ibliet jistennew rinforzi minn Franza u prattikament il-Maltin immedjatament fl-ewwel jien dew iwaffqu l-Assembleja bir-rappreżentanti minn kull raħal. Fl-10 ta' Novembru naraw kif ir-Re ta' Napli offra l-għajnuna tiegħu uffiċjalment u fit-12 ta' Jannar ta' 1799
kien hemm il-konġura dik li nafu biha bħala ta' Dummi Kirxerri u Guglielmo Lorenzi li fallit. Fl-Arkivju Nasarili għandna kif għadna testmenti ta' dawn iż-żewġ patriotti u kif qed naraw minn testment minnhom ta' Guglielmo Lorenzi, ta' Guglielmo Lorenzi, hemmhekk għandek il-motto tal-Rivoluzzjoni Franċiża Libertà, Egwalità, li wkoll rridu jitniżlu fuq l-atti notarili, kull att notarili li beda jsir waqt dan il-perjodu. Prattikament għandek imbagħad fil-11 ta' frar il-kaptan Alexander Boll illi kien maħtur bħala President tal-Assembleja u dan fuq suġġeriment tal-Assembleja stess kienet illi talbitu illi jkun il-President ta' din l-Assembleja. Fil-15 ta' frar, it-truppi Maltin ippruvaw jattakkaw is-swar ta' Bormla, pero ma rnexxilhomx u kien hemm telf kbir. Ovvjament aħna rridu nżommu nieħdu fil-konsiderazzjoni tagħna illi meta aħna ngħidu ippruvaw jattakkaw u ma rnexxilhomx dan għalkemm forsi it-telf ta' ħajjiet ma kienx xi wieħed kbir ħafna, però f'sitwazzjoni fejn kellek nuqqas ta' ovvjament ammunizzjon, nuqqas ta' kollox, ta' karta, ta' affarijiet prattikament li ħajjejnuhom illi jipprovdu dan il-kombattiment. Din kienet telfa kbira għalihom dak il-ħin. U fil-18 ta' frar jiltaqgħu għall-ewwel darba 22 rappreżentant eletti mill-irħula. Prattikament huwa fuq dan il-punt li ħanifqu u ħanispjegaw iktar kif daw ir-rappreżentanti ġew prattikament magħżula. Hawnhekk għandna dokument ukoll li huwa interessanti ħafna. Nuqqas anzi ta' dokumenti, għax bekk iddeċidejni li hemm nuqqas ta' dokumenti. Eżatt. U dan fil-fatt huwa interessanti għalfejn. Illa li dan huwa tan-nutar Alessandro Patrizio Spiteri u prattikament dan in-nutar jagħmel referenza għalih Gian Anton Vassallo fil-ktib tiegħu Storja di Malta rakkontata in compendio fl-1854. U fil-fatt Vassallo jinformana li dan in-nutar kien in-nutar li kien imqabbad biex jiddokumenta l-irkant li kellu jsir mill-kunventi soppressi. Issa meta ħaresna lejn il-volumi ta' dan in-nutar, x'indunajna? Indunajna li prattikament kif qed taraw qudiemkom huwa għamel kuntratt fl-ewwel ta' Settembru tal-1798. L-għada kienet il-bidu tar-rivolta. Tajb, ġifieri qed ngħidu li l-għada beda l-inkwiet ġewwa Rabat u l-Imdina. Issa, jekk dan in-nutar Spiteri tajjeb kien in-nutar li kien imqabbad biex jagħmel jiddokumenta l-irkant, ifisser illi kien ukoll wieħed minn dawk il-persuni illi kienu prattikament imsawta bil-ġebel u prattikament sfaw vittmi ħanajdu hekk tal-folla irrabjata li kien hemm kemm ir-Rabat u kemm l-Imdina. Issa fil-volumi tiegħu dan wara dan id-dokument tal-ewwel ta' Settembru hemm vojt tajjeb ta' kważi xahar għax id-dokument li jmiss wara huwa tal-4 ta' Ottubru. U m'hemmx dokumenti neqsin għalfejn għaliex id-dokument tal-ewwel ta' Settembru tajjeb huwa dak il-biċċa ta' fuq. U d-dokument ta' l-4 ta' Ottubru jibda eżatt warajh, ġifieri m'hemm xejn maqbus. Issa
aħna jenu Michael bdejna ngħidu ma da xiġralu da biex notar ma jiprattikax għal xahar sħiħ. U qed jaħdem kuljum kien qabel? Qabel kien qed jaħdem kuljum regolarment. U ħsibna għadna naħseb ix-xeba ta' ġebel li kien għala. Kellu joqgħod ftit. Rikoverat. Għaliex ovvjament ma setax jipprattika. Dik hija wieħed mill-ħsibijiet illi għaddilna minn moħħna għala dan in-notar prattikament ma prattikax għal xahar sħiħ. Esattament. Ma nafux. Uwa nerġaw narawh prattikament il-belt fl-4 ta' Ottubru kif għadna, pero jider illi reġa' telaq mill-belt u fis-7 ta' Novembru qed insibuh jaħdem ġewwa l-Imdina. Issa x'kienu iċ-ċirkustanzi għalfejn ħareġ mill-belt u għalfejn mar l-Imdina u kemm aċċettawh dawk għadhom kollha skoperti li rridu nagħmlu ġewwa l-arkivji hopefully u anke f'arkivji oħra. Illa għaliex ir-riċerka li qed nagħmlu dik li hu sabiħ illi qed toħodna minn arkivju għal ieħor u qed tiddireġina lej possibiltajiet oħra ta' kif inħarsu lej ċerta dokumentazzjoni li nsibu miktuba ġo arkivju partikolari. Issa din hija l-firma tan-notar Alessandro Patrizio Spiteri. U minn hawnlem ħanħalli fidej Michael nixtieq nirringrazzja lil Michael l-ewwel nett il għaliex Michael prattikament malli sar jaf malli jiena tlu isma' Olvin qed jiġri warajja biex nikteb din il-paper fuq żmien il-Franċiżi u jiena żmien il-Franċiżi ma tantx jiena mitħla tiegħu. Għatlu inti għandek x'informazzjoni u Michael vera kien disponibbli u beda jtini l-informazzjoni kollha li kellu, għatlu leħi mhux hekk, għatlu mela l-paper nagħmluha flimkien. Illa għaliex inti qed taqsam miegħi dan it-tarif kollu u kif inhu xieraq inti għandek tkun ukoll rikonoxxut din ir-riċerka li qed tagħmel. U jien gburija ħafna li ħdimt ma' Michael u nawgurawlu wkoll għal suċċess. Thank you. Grazzi ħafna. Anka li ġejtu u anka kemm pjaċir tiegħi li mingħajr ma naf jiena ħdemt fi ktieb iddedikat lil Carmenu Bonavija li kien wieħed milli dawk li tħajjar anka jimbuttani biex nibda dawn l-affarijiet ta' storja. Il-kitbiet tiegħu kważi mingħajr ma kien jaf jiena naqrom u dejjem tikber dik ix-xewqa fik. Naddu għat-tieni parti jien ħa nitkellem aktar fuq ir-riċerka li saret rigward dawn l-elezzjonijiet. Naqra żgħira informazzjoni iktar milli ta' John. It-tnejn 11 ta' Frar 1798. Insibu li kien hemm l-Assembleja Nazzjonali ħatru bħala president tagħhom l-Alexander Boll, kien kaptan tal-iskwadra li qed timblokka l-portijiet hawn Malta. U ħatruh bħala president. Hija interessanti li r-rappreżentanti qed jażlu huma l-Alexander Boll. U fl-istess ħin intieħda d-deċiżjoni li issa nagħmlu elezzjoni biex issir speċi iktar uffiċjali li jkunu daw ir-rappreżentanti eletti b'mod ta' elezzjoni. L-elezzjoni saret fl-irħula kif kien qiegħed miktub fil-minuti ta' dal-Kongress mill-11 ta' Frar u wkoll jgħidlek li kienu eligibbli li jivvotaw il-kapijiet tal-familji. Meta ngħidu l-kapijiet tal-familji huma l-missirijiet ta' kull familja li teżisti f'dak ir-raħal partikolari sewwa. Interessanti li s'issa nafu bit-tnej irreġistrati għand notar, waħda minnhom ma kienx skoperta kollox għal tiegħi għax isemmija ta' Birkirkara, isemmija il-notar skużawni, il-kanonku Alfredo Mifsud fi ktib tiegħu antik ħafna ta' xi 1907 u da jgħid li saret din l-elezzjoni u jagħti n-nota fejn fin-notar, ġifieri kien daqsxejn faċli għalija jiena immur għand John
Unsejba fl-arkivju notarili, għax l-arkivju statjat kif jenu, għax kikum ma konna nsejbu xej, probably. Ħanati daqxej background ta' Birkirkara kif kienet l-1797, u r-raġuni hija li użajt l-istatut animarum ta' dik tal-parroċċa ta' dik is-sena. L-istatus animarum biex nispjegaw xi ħaġa żgħira fil-qasir fuqu huwa ċensiment tip ta' ċensiment li kien jagħmel kull kappillan ta' raħal tal-parroċċa tiegħu biex ikejjel l-istat tar-ruħ, l-istat tar-ruħ biex ikollu rendi kont tan-nies kif qed jgħixu fil-parroċċa tiegħu. Insibu li l-kappillan proposto kappillan kien Pawlu Mikallef, kellu popolazzjoni ta' 4,010 persuni, li minnhom insibu li kien hemm 17 kanonku Birkirkara, sintendi, qed nitkellmu, kien hemm 11 saċerdot ieħor, ma kinux neqsin, kellek 3 kjeriċi ċelibi u kien hemm 5 kjeriċi miż-żewġa. Daw 99% kienu għadhom minn qabel ta' Pinto kien irranġa li daw ma jibqgħux isiru li kien miż-żewġa. Kellek ukoll interessanti li ma ta' Birkirkara nsibu li kien hemm Fort Emanuel. U Fort Emanuel kien hemm fuq 100 persuna jgħixu hemmhekk, qegħdin ninniżilhom hemmhekk. Ukoll kien hemm lista interessanti ta' persuni li mhux qed jgħixu sewwa fil-ħajja reliġjuża tagħhom u jagħti r-raġunijiet ukoll minn għax qiegħed jgħix kif ifettillu minn għax jidej u min għax insomma m'għandux aptit imur il-Knisja letteralment jgħidlek kuxjenza birda. Insomma, għandek il-lista ta' dnubit kollha għalfejn daw ma jitqarbnux. U fosthom kien hemm li toqgħod qisha mhix ammont żgħir għal 4,000 persuna, għandek 48 irġiel u 11 nisa. U diet nuża daqsxejn għax kultant ngħidu ta' qabilna għad-disin jimxu fl-art. Mentri ma tantx dejjem jew dejjem taf kemm kienu jqogħdu attenti xi tgħid il-Knisja, qed naraw ċertu affarijiet meta tibda tarhom l-istatus animarum juruk ċertu affarijiet u bat ċertu postijiet iżjed minn oħrajn. Ma l-irġiel ħżien, ara, n-nisa ħafna minnhom tajjeb. Iva, ħafna minnhom iktar tal-Knisja. Birkirkara ukoll kienet fi żmien blok l-iktar magħrufa insibu l-batterija tal-arar fl-1799 dar-ritratt tagħha. Hawnhekk da ġibtu mill-Mużew Marittimu u jien fuq hemm inskrizzjoni li qed tgħid li qed ifakkar meta tellgħu l-ewwel darba l-bandiera Ingliża ġew Malta. Dil-pittura qed tassess fuq Fort Emanuel u l-Belt Valletta Sintendi. Faċċata hemmhekk interessanti jidher ġiex bastimenti. Hawnhekk. Hemmhekk huma dawk il-bastimenti Ingliżi li qed jagħmlu l-blockade, l-imblokk mill-baħar sewwa. Mhux qed iħallu affarijiet jidħlu ta' għajnuna lill-Franċiżi. Il-kap ta' Birkirkara kien Vincenzo Borg, magħruf bħala Ċensu Braret. Interessanti l-laqam tiegħu bħala Braret. Hemm ktieb antik tan-1930s ta' ċertu wieħed ibivella u da jidher l-intervista xi neputijiet tiegħu l-discendenti tiegħu. U jagħti għalfejn dal-laqam tiegħu jidher li ġo Birkirkara dak kien magħruf skont l-antennati tiegħu u d-discendenti tiegħu. Jidher li kien magħruf bħala bniedem karitattiv ħafna u kien iżomm ġarar żgħar b'xitin u affarijiet hekk kull min jiġi jittallab kien jgħaddihomlu. Jidher li għala dal-laqam ta' Ċensu Braret. Nafu li kien popolari però, ġifieri anke għal-mod kif mexxa fl-imblokk. Braret hija ġarra żgħira. Ok, hija barrada l-umma propja. Jidher li jekk hemm verżjonijiet differenti anke jekk tfittxhom fuq l-internet, però da bivella hekk tiegħu fin-1930s jidher li tkellem ma' ċertu waħda Elena Borg kienet xi descendent tiegħu. Kellu wkoll taħt idejh barra dik li l-batterija li rajna l-kbira l-kamp tal-arar propja, dak kien jissejħ il-kamp tal-arar. Kellu wkoll il-batteriji ta' Sliema u ta' San Ġiljan. Dik l-erja kien hemm diversi batterija fuq il-port ta' Marsamxett u n-naħa ta' Marsamxett tal-Belt Valletta. Hawnhekk qed naraw il-firma tiegħu tal-epoka di prattikament hija waħda minn dawk il-firem li ssib xi kontratti li jagħmel ta' żmien tal-imblokk.
meta kienu qed iġibu l-qamħu daw l-affarijiet. Hija l-oriġinali tiegħu. Waqt li mbagħad hemm naqa' differenza fil-firma tiegħu meta kien wasal biex imut. Jista' jkun għalkemm fit-testament jgħid li kien vivaċi ġifieri, għax in-notar qed jirrekordja li kien kapaċi jara, jisma', jitkellem, ġifieri biex jgħid li hu f'kelma waħda fi stat mentali tajjeb. Però jidher li ma kellu xi tip ta' mart li ma kienx qed iħallih jikteb sew, hemm differenza fil-handwriting. Sewwa. Il-konġura tal-Belt Valletta ta' Don Michel Scerri, Guillermo Lorenzi u sħabhom. Il-battaljon ta' Birkirkara kien wieħed mill-iktar battaljoni li tilef nies fiha. Daw inqabdu Manuel Island, fil-fatt hemm kontratt fejn wara ħafna żmien qed jieħdu xi finanzi il-familjari tal-mejtin u fosthom hemm ġifieri waħda qed jgħidlek in-nota tal-mejtin li mietu Marsa Mxett, però magħha jaqgħad ukoll dawk li kienu mietu f'attakki li kienu qed isiru mill-Franċiżi meta jħorġu minn ħatta Manuel Island u jattakkaw Birkirkara. Waħda minnhom daqsxejn kera biex inkun eżatt l-atroċitajiet saru minn kull naħa. Sew minn naħa ta' Maltin u sew minn naħa ta' dawk li qegħdin ġol Belt Valletta mill-Franċiżi stess. Jiġifieri hemm tista' tagħmel studju sħiħ fuq hekk u ta' ssibhom daw. Hemm wieħed minnhom li kien 99% għax imbagħad hemm rapporti anke tal-każ li ġara qegħdin il-biblioteka huwa ta' persuna li wara li ġiet fuxillata jidher li baqgħet ħajja u sfortunatament spiċċa letteralment imqatta' biċċieta u hekk jgħidlek talijatu la pezzi. Firri kienu ħaduh iċ-ċimiterju baqgħu taw xabba bajunetta prattikament jew xabla ġifieri. Nek niġu għall-elezzjoni li anke tissemma mill-kanonkom mifsud. U hija din ta' hawnhekk, hija interessanti ħafna. Hawnhekk dan huwa prattikament il-kuntratt kollu u ħanur issa biex hekk ovvjament id-dettalji ma jidhrux. Qiegħed bisu fi 3 paġni u tan-notar Vincenzo Allegritto fi 13 ta' Jannar qed jirrakkonta din il-ġrajja b'mod veru vivaċi, jiġifieri tastħajlek qiegħed hemm. Hawnhekk il-notar jikteb da li ġej, ġifieri ħan nagħmlu fil-qasira x'ovvja qiegħed bit-Taljan, mela jibda jintroduċi li nnifsu u l-Vincenzo Borġ, it-tifel ta' Lojzio, li huwa minnaħa ta' Birkirkara jew minn Birkirkara, u jgħidlek li jafu insomma dik hija s-soltu proċedura ta' kull notar. Meta mbagħad jibda li jirrakkonta li llum fil-13 ta' Frar il-poplu kien miġbur ġifieri iltaqa' konvokato il-poplu kollu għax tfixkilt ili naqra u tfixkilt. Il-poplu kollu inġabar biex jisma' meta sema d-daq tat-tambur, suono di tamburo. U tħabbar li għandu bżonn jeleġġi bniedem li intervjeni għalih fil-kongressi mad-deputati l-oħra ta' kull raħal ġifieri. Għalhekk mbagħad ikompli jgħid li b'akklamazzjoni kbira pubblika b'vuċi għolja, ġifieri b'ħafna storbju, inti timmaġinhom daw ġo Birkirkara qed jagħmlu dal-istorbju kollu ta' naf klajjat kollu sewwa. U jinnominaw id-deputat b'mod popolari il-Sinjur Vincenzo Borġ, it-tifel ta' Lojzio, kap tiġà ta' Birkirkara x'da kien tiġà rappreżentant tagħhom fl-Assembleja Nazzjonali u tal-Kamp tal-Arar. U da jiġifieri jgħidlek ukoll li tħabbret fin-naħa sew f'Birkirkara fil-kuntratt u sew anke f'tal-Arar u ġara l-istess ħaġa. Il-notar għalhekk qed jagħmel dal-kuntratt u qed jagħmel prova ta' dal-każ li ġara sewwa. Hawnhekk interessanti wkoll l-istess minn kuntratt notarili ieħor insibu li kien hemm tip ta' banda ma' dan il-battaljon ta' Birkirkara. Fil-fatt hemm il-lista fosthom hemm it-Tamburro Maġġore, nistħajjel naħseb kienet xi tip ta' katuba, u mbagħad għandek it-tamburri.
Issa jien nimmaġina li xi ħadd minn daw kien dak li ħabbar dit tip ta' elezzjoni meta qed nisimgħu li bit-tambur ġew u ħabbru dal-avveniment sewwa. Tas-siġġiewi li ħammexxi iżjed fuqha hija daqsxejn iktar interessanti il-metodu kif inħadmet l-affari. Nibda l-istess nagħti daqsxejn background tar-raħal tas-siġġiewi. Is-siġġiewi kien għadu kif ħa it-titlu Ċitta Ferdinand bit-saħħa tal-kappillan. Il-kappillani jidher li kienu ftil-ħabta kienu ħbieb tal-ordni. Fil-fatt insibu 3 kappillani jitolbu t-titlu ta' ċittà, ħaż-żabbar, is-siġġiewi u ż-żejtun u jingħatalhom. Ftit għal żmien wara ġifieri jikdbu fl-1800 lill-ordni biex jerġa' jibqgħu Malta, biex jerġa' jiġu Malta u qalgħu ferment kbir. Jidher li kien hemm konnessjoni tajba. L-istatus animarum tas-siġġiewi jagħti dan li ġej. Miġbur mill-Salvatore Corso jien użajt daqsxejn ukoll il-vista pastorali li saret ftit qabel mill-Labini. Insibu popolazzjoni ta' 2865 maqsuma f'2060 adult u 775 minuri. Kleru kellek 15 saċerdot, kieriċi ċelibi kien hemm 8, il-kieri miż-żewġa kien hemm 8 oħra. Meta ngħidu kieriċi ċelibi jew kunu qed jippreparaw il-qassisin jew kollhom it-titlu ta' kieriku biex jaqgħu taħt il-qorti tal-Knisja. Kultant kienu jagħmlu apposta biex jiffrankaw il-qorti tal-Gvern di, ġifieri, l-affarijiet ikunu ċari. Fatt anke ħafna kieriċi miż-żewġa tfal tagħhom kienu jibqgħu f'dal affarijiet ta' kieriku. Qisu xi ħaġa tiġri fil-familja. Però dil-ħabta kienu qed jaqtaw ħafna mill-privileġġji tagħhom. L-ordni stess kien ikkontrollhom. Ir-raġuni kienet li da kien qed ikollu turrum mill-pajjiż m'għandux ġurisdizzjoni fuqu, ġifieri da tasallu jinnaf bħal dal-każ, jgħidlu jiena rridek soldat, jaqbas da jgħidlu jiena kieriku, ma nistax niġġielet naqbad l-armi għax jiena taħt l-isqof mhux taħt il-gvern. Kollu kawża l-qorti jiena taħt l-isqof, mela xemmek iktar lenient fl-affarijiet, fim? Iktar flok tispiċċa taqla xeba frosta jew fuq il-galeri tagħmel jumej il-ħabs tal-isqof aħjar. Tifhem? Interessanti wkoll l-istatus animarum tal-1802 li da jagħti l-popolazzjoni naqset kważi 200 ruħ. Qed insemmu hemmhekk 2663. U 663 minnhom huma tfal minuri jgħidlek. Di hija korrenti ħafna drabi f'kull status animarum jew inkella f'korrenti kont li ssib ta' wara l-imblokk. Kien hemm żgur decline qawwija fil-popolazzjoni. Mhijiex effett tal-bombi li bdew jitfgħu l-Franċiżi jew tas-sortiti li jagħmlu barra mis-swar. Hija effett ħafna tal-ġuħ li kien hemm sew fil-belt u sew barra l-bliet. Ġifieri tnej qed ibatu l-ġuħ fil-belt iktar għax m'għandekx fejn tkabbar il-ħaxix xejn u inti mblukkat. Ħafna mart, ġifieri nafu li kien hemm tip ta' deni. Is-soldati Franċiżi tant kienu diffiċjenti fil-vitamini laqqas ġieli kienu qed jagħmew, ġifieri jgħidlek ma bdewx jaraw, ma jibdewx jaraw. Kellek ħafna infezzjonijiet ta' msarena, kellek infezzjonijiet kbar, tibda tara l-mejtin, jiena studjat ta' żabbar, ovvja minn hemmhekk. Tibda tara mwiet esaġerati ta' tfal u esaġerati anke ta' anzjani, mhuwiex normali bħal stin ta' qabel, fir għandek spike kbira. U tinduna anke mill-ħxuna tar-reġistri, ġifieri ta' dak l-epoka mhuwiex ftit paġni bħal ta' qabel, tiżdied ammont sewwa. Ġifieri qed nitkellmu fuq mawt il-ħin kollu ma saqajk, tista' tgħid. Is-siġġuwin kienu jieħdu ħsieb it-tronċira tas-Samra fi żmien l-imblokk fosthom flimkien ma taħt żebbuġ. Hemmhekk hemm il-kappella tas-Samra din naħa u faċċata jiġi l-bombi ma kien hemm bini xejn prattikament. Ħlief villa ta' xi wieħed kavallier, sfortunatament kienu suspettaw ħażin fih u kienu qatluh fil-bidu tal-imblokk. Min hawnhekk interessanti mal-ktieb ukoll kienu daw is-soldati ftit tronċiera li qabdu lil vassal li arrestawh ukoll. Xu ħareġ minn bib il-bombi
u ġie arrestat tas-Samra. Sewa? L-elezzjoni tas-Siġġiew hija daqsxejn iktar interessanti. Mela nsibu elezzjoni propja prattikament fej kienu eleġibbli li jivvotaw il-kapijiet tal-familji, il-missirijiet qed nitkellmu u notar irreġistra l-voti mixħuta ġifieri kemm ivvotaw nies u l-min ivvotaw. Tħabbret l-istess bħal dik ta' Birkirkara bid-daqq tat-tambur fil-pjazza tas-Siġġiewi u wkoll waqt il-qudiesa kantata. Il-total tal-voti validi jindika li vvotaw 224 kap ta' familja. Il-notar meta tot il-voti li jirreġistra tasal għal dak l-ammont li qisu ċirka ta' 11% tal-popolazzjoni tas-Siġġiewi. Jista' jidher ftit, però rridu naqtaw in-nisa, hemm lista sħiħa ma kellix żgur ċans nodda, it-tfal u dawk li forsi ma kellhomx dritt tal-vot. Ma ta' mhix qiegħda daqshekk baxxa meta ta' dawn l-affarijiet. Imbagħad trid tqis ukoll li aħna l-aħħar rendikont li għandna tas-Siġġiew huwa tal-1797 meta għandek ammont ta' nies li mietu fl-1798 u f'Jannar ukoll tal-1799 meta kellek epidemija ta' ġuħ f'Malta kif għadna kif għedna. U anke irġiel minħabba l-imblokk kienu qed ikunu defiċjenti fl-affarijiet u ċaqliq kbir minn villaġġ għal ieħor. Hawnhekk għandna l-lista tal-kandidati. Ġifieri prattikament għandek il-Dun Lawrence Saliba li ġab 494 vot, Ħuħdi u Pietro Pawl ġab 2 voti biss. Miskin. Però hija indikazzjoni tajba di għax aħna għadna kapi ta' familja. Issa jekk ejja ngħidu li huma kellhom dritt tal-vot bħala qassisin. Mela qed itina jista' jkun li qed jindika li l-qassisin kellhom dritt tal-vot. Avolja ma kienux kapi ta' familja, jien neħodha issa ma nafx imma ħuħ votalu. U vota lilu nnifsu. Jekk ma ħassarx il-vot biex niftehmu. Sewa, ma nafux kif kienet il-karta tal-vot għax jew kitbu xi jismijiet jew ma nafux kif ġifieri. Il-notar nifsu li ġab 21 vot, il-kieriku u kien tabib fil-fatt ukoll dak kien armel ta' żmien. Kieriku tabib Mikelanċo Zoppardi li ġab 4 voti, il-kieriku Giuseppe Zammit li ġab 2 voti u hekk kelli question mark għax Gaetano Balzan jissemma bħala kieriku fil-vista pastorali imma n-notar ma jniżlux. Allura bekk qiegħda hekk. Li ġab vot wieħed biżda, miskin. Tiegħu stess probabbli. Nsibu registration li hija flat notarili di għalija kienet sejba sabiħa ħafna. Fida jiena kont qed naħdem fuq. Jien prattikament ħanati daqsxejn background anke tax-xogħol tiegħi fl-arkivju notarili da prattikament jiena mort fuq kontratti m'għandhomx jaqsmu ma' da żmien. Imma mbagħad bdejtna kelli bżonn nara xi kontratti ta' din l-epoka kienu marbutin mal-parroċċa u hekk. U bdejt ninduna li hemm ammont kbir ta' informazzjoni u informazzjoni kif bdiet tgħid John jew hija indiretta allura mhix biased. Għax ħafna anke ċertu informazzjoni li nkitbet kien hemm skop li aħna nuru lill-Ingliżi li konna kapaċi. Aħna daw kienu pro-Franċiżi, jenna post-Redon Ransiġat qed jikteb id-djarju tiegħu huwa pro-French. Ġifieri da qed juri li jew ma kellux tort Anġeli, tort ta' dak. Però tan-notara hija storja kważi differenti. Hawnhekk dal-kontratti li ħanaraw mhumiex biased u ma qed jirrakkonta x'ġara. Jekk qed jgħid pereżempju aħna ħanieħdu l-flus jitnaf qed isir self u tħallasni wara li jinfetħu l-bibin tal-belt. M'għandekx biasing fiha, avolja kien hemm ċertu notara nafu li kienu biased favur naħa jew oħra, nafs Piteri fl-aħħar mill-aħħar insibu jaħdem mal-Franċiżi qabel fl-ewwel 3 xhur sakemm ħareġ mill-belt u mbagħad jibda jaħdem totalment mal-Kungress Malti. Ġifieri jista' jkun hemm, qed tifhimni. Ir-reġistrazzjoni tal-elezzjoni għand in-notar Nicola Zoppardi ta' nhar il-ħadd 17 ta' frar 1799
Hija taħt l-indiċi elezzjo Reverendo Lorenzo Saliba. U di għandha ammont ta' affarijiet interessanti fiha. U jibda jirrakkonta insomma prattikament li fil-11 ta' frar ftit qabel Alexander Ball għallhom biex nagħmlu din l-elezzjoni flimkien mal-Assembleja Nazzjonali ftehmu biex jinħatar rappreżentant tal kull battaljun. Hemmhekk jibda wkoll titħabbar di bid-daqq tat-tambur u wkoll fil-Quddisa kantata kien il-ħadd u mbagħad wara saret l-elezzjoni. In-notar mbagħad jibda jirreġistra u jirreġistra l-ammonti tal-voti mitfuqa, ġifieri hemmhekk tinsibu prattikament kemm ġab Dun Lawrenz u sħabu l-oħrajn. Ovvjament Dun Lawrenz ġab l-iktar ammont ta' voti. Il-minuti mmorru meta lestew fit-18 ta' Jannar, iltaqgħu l-Mdina. Iltaqgħu fil-Kungress minix ċert jekk hux l-Mdina jew Sant'Anton hawnhekk, għax peress li daħal Boll mbagħad kienu ċaqalqu għal Sant'Anton. Imma il-minuti qegħdin flimkien prattikament. Iltaqgħu l-Mdina, iltaqgħu fil-Kongress u jgħidlek oġġett interessanti fil-minuti li fil-11 ta' frar kienu ddeċidew li jagħmlu l-elezzjoni. U issa daw l-eletti ġew u qed juru d-dokumenti. Ġifieri ma qabdux u marru u qallu jien elett mis-Siġġiewi, jien għażluni ta' Birkirkara, qed juru ċertu dokumenti. Interessanti, ftit ilu mort di wara li ħareġ il-ktieb, mort niċċekkja, għax mhux soltu ssibhom fuq il-ktieb fuq l-oriġinali din nota, ġeneralment din nota tkun fuq il-kopja. Fuq il-kopja ma kien hemm xejn, però mort nara l-oriġinali li qiegħed Mikil Anton Vassalli Street. L-arkivju tan-notara jaħdem sistema ta' ġiex arkivji separati. Fejn għandek kopja u oriġinal fejn taħdem Ġona Bela. Dak li rajna dak ir-ritratt huwa fejn jkun hemm il-kopji tan-notara u jkun hemm ħafna minn dat tip ta' noti. L-oriġinali għandek il-firem oriġinali, timbri, eċetera, karti li jkunu daħla mal-kontratt koll oriġinali. Interessanti tal-kontratt l-oriġinali hemm dik in-nota li qegħdem fuq. U dik tgħidilna ħafna għalija li għandek DC li 18 Febbrajo 1799. Issa id-DC tintuża shortcut meta joħroġ kopja n-notar, direkzzjon kopja, jew diverita una kopja. Ġifieri dik qed turina li da fit-18 ta' frar ħareġ kopja ta' dal-kontratt jien nassumi li hija Dun Lawrenz Saliba ħadd ma kellu interess li jmur jitlob in-notar jgħidu tieni kopja ta' direzzjoni, ma nasibx kienu jġemmaw dak iż-żmien affarijiet marbuta mal-elezzjonijiet diġà illum insibuhom. U talbu til-kopja 99% biex jurija fil-Kongress Nazzjonali u għandu prova tal-elezzjoni li saret. Jekk naraw naqra l-familja ta' Dun Lawrenz Saliba, kien it-tifel tan-notar Saliba li kien diġà mejjed f'dan il-każ hawnhekk. Mikelanġ kien jismu Mikelanġ Saliba. Din hija parti mill-istatus animarum tal-1797. Jidher li kellu xi madwar xi 30 sena x'imbagħad is-sena ta' wara, Don Pietro Pawl kien sen iżgħar minnu, mort naqra niċċekkja wkoll il-patrimonji tagħhom sagri, il-Kurja. Jidher li kienu familja daqsxejn stabena fis-Siġġiewi, kif anke jidher ukoll minn kontratt ta' meta kienu għadhom ma waqfux il-Kongress. Fil-fatt insibu li l-saċerdot Lorenzo Saliba kien il-proveditur, ġifieri kien diġà mdaħħal fit-tmexxija tal-battaljon tas-Siġġiewi, waqt li ħuh hawnhekk Carlos Saliba huwa l-kap tas-Siġġiewi, ġifieri l-kap tal-battaljon. Ġifieri kienet fil-familja. Fi ktieb interessanti ħafna, manuskritt interessanti ħafna li nxtara milux minn Heritage Malta jagħtina iktar dettalji. Huwa lista ta' 22 rappreżentant tal-irħula li jattendaw fil-Kongress Nazzjonali nhar 18 ta' frar 1799. Aktarx huwa kitba ta' Giorgio Mitrovic. U fil-fatt hemmhekk hemm aħna naħsbu li l-Knisja kellek ammont ta' rappreżentanti fil-fatt jekk tgħoddhom
Kull hemm 4 saċerdoti, il-bqija hemm notara, hemm xi tobba, jiġifieri qed insemmu rappreżentanta wiesa ħafna. Interessanti wkoll li ma da dokument jiena kelli daqsxejn diffikultà. Fil-minuti li hemm il-kurja u anka il-katedral u anka il-Librerija Nazzjonali, il-Biblioteka, issib li l-kappillan Corso li semmejna qed ikun bħala rappreżentant. Jiena ġejt f'dubju għax imbagħad anke jissemma f'paġna oħra li Salvatore Corso qed jieħu post Dun Laurent Saliba, għax Dun Laurent Saliba jidher li rriżenja mħabba xi xogħol ieħor li kellu. Però da dokument imbagħad miktub iżjed tard jagħti ċar lil Dun Laurent Saliba bħala rappreżentant tas-Siġġiewi. U mbagħad kien hemm persuna privatament, jiġifieri di qiegħda f'collection privata. Ikkuntattjani għal jien għandi qabda karti. Għatlun jien niġu narhom. Jekk hemm bżonn għatlun nieħu pjaċir jien. U nsib li kienu żgur jappartjenu xi parti minn dokumenti li kienu fil-familja ta' Mikil Kakija. Fosthom kien hemm din nota hawnhekk li qed jgħidlu ma nafx hekk hix marbuta ma' din l-elezzjoni jew anke mal-għażla li setet saret qabel li hu żgur li qed jgħidlu li hawnhekk imħabba l-bżonn tal-gwerra. Prattikament din nota ngħidha ma qogħdux naqraw bit-Taljan. Imħabba l-bżonn tal-gwerra. Hemm bżonn li neleġġu kap tal-battaljun u ieħor bħala provveditur. Jiġifieri l-għażla mhux qed ngħidlu nimpostaw wieħed, qed nagħmlu elezzjoni. Din ħaġa li jkun hemm ċertu tip ta' għażla mill-poplu kienet evidenti. U naħseb li naraw ċertu idejat f'dan iż-żmien li aħna kultant ngħidu ftit ilu bdejna ta' nagħmlu l-għażliet aħna tip ta' demokrazija. U ħaġa imma nsiba diffikultà xejn li nara demokrazija imħadma b'da s-sistema li l-kap tal-familja jivvotaw. Ġifieri sa ftit ilu qas il-vot tan-nisa ma kien meqjus bħala xi ħaġa bid-dritt. Malta fil-1947. Ftit qabel 21 u għati li tikollok ċertu renti u ċertu affarijiet biex tivvota. Ġifieri qed nitkellmu fuq affarijiet prattikament għall-istorja riċenti li aħna nivvotaw bil-mod kif nivvotaw illum. Jidher ukoll li kellek għalkemm il-Maltin irriġettaw ir-Repubblika Franċiża bħala amministrazzjoni, kellek ammont ta' nies li jafu jħadmu tip ta' ugwaljanza, tip ta' ċertu anke dejat ta' revoluzzjoni. Ir-Revoluzzjoni Franċiża ma kienx ħażina l kollox. Neħħiet dik it-totalità ta' nies awtoritarji li jridu jiddeċidu kollox u daħlet ammont ta' nies li llum aħna frott tagħha wara kollox li nistgħu niddeċidu anke futur tagħna, il-gvern nibdluh b'mod elezzjoni u qed naraw il-dan nies fil-bidu tagħha ġifieri qed nitkellmu 30 sena, 20 sena wara r-rivolta li kienet seħħet ġo Franza, qed iħadmu daw il-tip ta' prinċipji bil-mod tagħhom imma qed iħadmuhom. Interessanti wkoll Malta ġew l-Ingliżi nibdew nsibu ħafna pamphlets minn Mitrovic, anke minn nobiltà li jibdew jirreferu għalihom daw l-anneddoq. Qabel naħseb sibna daw l-affarijiet l-arkivju notarili. Ma konniex konna ngħidu iwa daw kif għażluhom aħna daw mhux l-aktar wieħed popolari, imma s-siġġiew ma kienx hekk, hemm elezzjoni. Setgħu għażlu ħadd ieħor flok avolja Dun Laurent kien tiġa provveditur. Seta' kellu orajt iktar sejf l-affari, imma fl-aħħar mill-aħħar ħareġ mal-oħrajn, mal-ħamsa l-oħra sewwa. Naraw in-notar jieħu responsabilità. Mhux jaqbad u għamluha b'mod li ma jagħtux każ. Dik hija li kelli xi ngħid jiena hawnhekk nirringrazzjaw ukoll lilkom li ġejtu l-arkivju notarili li jgħinuni ħafna, anke jsibu li xi karta jibżgħu għaliha sakemm nerġa' nasal. Nirringrazzja ħafna l-Ġon u jiena ngħid li tallimt ħafna minn għandek għax Ġon veru dettaljata ħafna fl-affarijiet
ċertu offert li jaħarbu li. Issaqsejni tagħmel l-avukat tax-xitan, sewwa tagħmel ta' ġifieri, u tallimt ħafna wkoll anke ċertu dixxiplina kif għandek tikteb u tippreżenta ċertu affarijiet. Grazzi ħafna, ġejtu f'din il-kasħa. Thank you, nispera sibtu interessanti. Jekk hawn xi mistoqsija jew kumment. Kellna dduru ftit il-mikrofonu biex jinstema' il-każ. Ma nafx kollox jien. Ja, mhux qed niċċajta ta' ġifieri. Jaf kollox u ftit. Jekk. Hello? Mela, fimt tajjeb li inti taħseb li din l-ewwel idea votazzjoni demokratika f'Malta kienet ispirata mill-bdil li għamel Napoleon met fil-ġranet li tamaw, jew inkella sarat kienet ispirata wkoll minn Boll, għet moment intat li Boll suġġerixxa li ssir votazzjoni. Jien qasna per eżempju jekk Boll kienx contested candidate biex intażel il-kap insomma kif xin sejħulu, jew inkella impost mill-Ingliżi, ma nafx. Jiena l-aħħar dokumenti li rajna fil-fatt dak li ġibta Mitrovic isemmi li kien hemm tip ta' politika biex għażlu l-Boll. Ġifieri qed nimporta mhux jismani ta' naħseb. Jidher li minn dak il-ktieb li jorejt il-manuskritti jew tal-lista ta' Mitrovic, jidher li kien hemm di naqra uħoġġa ġdida x'għadu kemm inxtara ġifieri. Però da qed jirrakkonta x'ġara kellu d-dajeri ta' Braret jew kitba ta' Braret, jidher li qed jikkopja jieħu noti minnha, ġifieri interessanti ħafna. U da letteralment jidher li kien hemm qed isaqsu lil Nelson. Jaraw kif ħajamlu biex il-Boll jriduh magħhom. Jidher ġifieri kienet għażla tagħna min-naħa tal-Maltin. Skont ma qed jikteb Mitrovic wara. Nelson kellhom kontatt miegħu. Nelson kien qiegħed Napli, Nelson kellek kontakt miegħu fil-bidu ta' Settembru, jafu li qiegħed bil-flotta fil-Mediterran u kien ilu hawnhekk żmien. Issa l-mistoqsijat l-oħra tiegħek ma nafx min qallhom jagħmlu elezzjoni. Li naf żgur idejat liberali jew Malta kienu tiġobdew jaħmew u kienu qed jaħmew minn qabel. Ġifieri kienu jekk tara jien naf anke ċertu kotba li kienu jiġru fl-idejn, ċertu rapporti lill-Inkwiżizzjoni li kienu qed isiru, jidher li kien hemm mhux qed ngħidu l-Maltin kollha, tax il-Maltin kollha ħafna minnhom laqas kienu jafu jaqraw jiktbu. Imma ċertu affarijiet kellek Maltin li ħadu sehem fir-rivolta Amerikana flimkien mal-ordni. Daw żgur ħallew hekk ma jafx jaqraw jikteb imma jgħidlek jien qed niġġieled għal daw. U jiena makkes mill-ordni xi ħaġa ġo moħħok jidħollok. Ġifieri da bħal meta konna qabel ma tafx taqra ma l-ieħor jaqrana għall-gazzetta ħdejk u l-aħbarijiet tkun tafhom. Il-kuntatt ma' barra tiskanta kemm kien kbir. Ġifieri dak il-kuntratt pereżempju tal-ewwel ta' Settembru huwa bejn Diakono li huwa bniedem tilgħu nieżes għalija da kien Giuseppe Diakono kien wieħed minn ħażabbar ħanejtek jew minn ta' Bormla kienu mħalti ġifieri jgħixu f'dak il-lokalitajiet. Tilgħajnu niżlin sqallija daw, ġifieri tip ta' affarijiet li qed jaraw barra qed jidħlu hawn Malta, ma nagħmlux li Malta kienet maqtuwa. Malta kienet fil-ġeografija tagħha hija ċentru tal-Mediterran. Issa l-mistoqsija minn qallhom da, però jidher li kien hemm tip ta' anke jekk tara tkompli tara l-minuti kien ikun hemm deċiżjonijiet, hemm każ minnhom interessanti qed jiddeċiedu fuq il-qoton u tip ta' taxxa li għandhom jagħmlu jew ħlasijiet li għandhom isiru. Firri daw ma kienux il-Kongress qed jiltaqgħu nattakkaw hemm ta' nattakkaw hawn. Li qed jieħdu d-deċiżjonijiet fit-tmexxija. Hemm każ interessanti il-kaptan minnhom li qed jagħmel il-blockade kellu jmur lura l-Ingilterra u qallu bħala Maltin aħna nirringrazzjawh tal-imblok li qed jagħmel qabel imur ħantuh xi ħaġa tifkira bħala tipo ta' regal tas-servizz tiegħu. U qiegħda b'ninsta ġifieri f'dal-minuti tal-katedral li hemm. Okay.
Ma nafx jekk ġibtekx biżejjed. Ikkaw xi mistoqsija oħra milli naf. ħaġa kurjuża. Ħadd li s-siġġiewi aktar nafu bil-personaġġ Salvo Curso, Ekku. anki triq semmi għalih li kien il-kappillan ta' żmien l-imblok. Però jidher minn dak illi qed inti Michael illi kien hemm ieħor Salvatore Lorenzo Saliba, illi kellu aktar importanza fit-tmexxija Jien fil-fatt. ta' min japprofondixxi naqra Eħe. min kien dan Lorenzo Saliba. Ekku, jien fil-fatt bqajt sorpris ukoll. Għax jiena konx trajt ktieb ftit ilu qabel da meta bdejt ninteressa ruħi ta' ċertu Winston Zammit. U dak ktib żgħir ħafna, imma interessanti għax fih noti fuq kull wieħed minn daw. U da jikteb fuq Salvatore Corso u Lorenzo Saliba. Fuq Lorenzo Saliba jagħti ftit dettalji żgħar u fuq Salvatore Corso jgħid li da kien il-kap il-rappreżentant tas-Siġġiewi. Però ġejt anke jien f'dubju meta qed nara dal-kontratt, imma meta għandek kontratt notarili. Jidher li kien żgur involuta x'issemma f'ċertu affarijiet anke mbagħad il-qudiem kellu fideħ li il-request, is-suppliki tal-Maltin. Jifieri żgur kien involut. Barra li mbagħad għandek is-saħħa ta' legalità ta' kuntratt notarili. Jifieri mbagħad li ma tibda għalhekk semmejt kollox jien, għax hekk hija hekk xieraq li jien nsemmi kollox. Sibt u ma sissa sibt ħanejtek għax it-tliet sorsi li semmejt u ma tliet sorsi li investigajt. Il-menuti li hemm il-katedral, l-istatejt l-istess bħalhom li hemm il-Biblioteka Nazzjonali u dak il-ktieb issa il-manuskritt li semmejt li ħareġ issa milux ta' Mitrovic. Imma l-unika differenza li waqt li tal-katedral u tal-librerija jsemmu li Salvatore Corso u kif qed tgħid inti l-unikol hemm triq imsemmi għalih is-Siġġiewi. U kien jidher li kellu ċertu involviment, jiġifieri fl-imblok. Però jidher li dun Lawrence Saliba kien l-għażla ħanejdu hekk tal-parruċċjani tas-Siġġiewi. Jidher però li wara xi żmien iktar tard fl-imblok wara l-1799 jidher li Salvatore Corso ħa post dun Lawrence Saliba. Sissa ma sibt l-ebda lezzjoni ta' dik iż-żmien, jiġifieri jista' jkun li da ħanejdu hekk bil-kelma tal-lum co-opted, ġifieri fis-sens ma rridux nieħdu dawn l-elezzjonijiet bħalma isiru llum, ġifieri ma nistgħux nimluhom dawk ir-regoli. Qed naraw aħna hawnhekk hija tip ta' għażla popolari li forsi turina wkoll li nistmaw naqriżjed wkoll il-dawk ta' qabilna x'kienu kapaċi jagħmlu u anke meta naraw il-mixja tagħna demokratika fejn qegħdin illum, fortunatament. Hija minn dawn l-affarijiet tal-bidu li bdiet li kellek dat tip ta' nies flok qagħdu hawnhekk ma protestaw xejn anke matul 160 sena tal-Ingliżi. Protestaw, ġabu kostituzzjonijiet, reġgħu gergru, reġgħu għamlu minn kollox biex kostituzzjonijiet jinbidlu, ħadu ilhom l-Ingliżi kultant meta nibda narhom dawn nista' l-ħadid kienu jagħmlu lek da kollu tibqa' għaddej jitelfuk il-ġob, jitelfuk kollox. Tista' tgħid u jibqgħu għaddejjin dan nies. Jaħdmu biex da fl-aħħar mill-aħħar kieku kienu dittatura ħjar għax jgħodu hemm fi sens li jew man nies jivvotaw kien hemm. U naħseb dik dak hu l-iskop. Fuq dun Lawrence Saliba jidher li hemm fejn jisir iżjed studju. Ġo s-Siġġiewi jidher li kien magħruf. L-arkivju tas-Siġġiewi għadni ma ġejtx, ħanejtek. Da waqa' mis-sema, literalment ġifieri. Però nemmen li hemm din li rajt il-patrimonju tagħhom il-Kurja u jidher kif qed kienu familja ta' ċertu portata fis-Siġġiewi. Ovvjament missieru kien notar, il-notar Michelangelo Saliba, kien diġà mejjed til-ħabta, kienu wkoll mussejjer żbar, kienu tliet aħwa, u wieħed żgur kien diġà miżżewweġ Carlo, li kien il-kap tal-battaljon, għax qed infittex l-istatus animarhom, eżatt.
kienet toqgħod ċebba magħhom oħtom, imma kien hemm ieħor Karlo sa fejna sissa sebt jiena, jista' jkun jinstabu iżjed. Ma tħallx daqshekk fuq il-ħajja ta' Dun Lawrence Saliba. Però inħeġġeġ li jsiru din riċerka, imma jiġifieri bżonn li ngħinu, welcome jiġifieri li jsaqsini ħanejtek. Prattikament pjaċir tiegħi.